Illum il-Prudential Regulation Authority irrispondiet littra li ngħabat f'Marzu ta' din is-sena biex jiġi investigat is-sitwazzjoni ta' Pilatus Bank fir-Renju Unit. Illum sirna nafu li Pilatus Bank fir-Renju Unit għalaq. Naturalment din mhijiex sitwazzjoni feliċi għal pajjiżna li x'għal darb'oħra qed jitfardell ikraħ fuq pajjiżna. L-iskandlu li fih hemm involuti Konrad Mizzi u Keith Kembri qed jagħmel ħsara kbira lil pajjiżna u minħabba fihom qed ibati il-poplu Malti u għawċi kollu. Ir-reputazzjoni tagħna qiegħda tbati wkoll. Allura dawn qed ipoġġu f'riskju il-ħobżna ta' kuljum ta' ħafna eluf ta' familji Maltin u għawċin. Sakemm Konrad Mizzi u Keith Kembri jibqa' madwar il-Prim Ministru ser tkompli ssir ħsara kbira lil pajjiżna, lil ħaddiema tagħna u lil familji tagħhom. Aħna determinati li din il-ħsara ma nħalluwix tkompli ssir.